Hands off minn fuq il-Pulizija. Il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela fit-tieni qari dwar l-abbozz tal-liġi li emenda l-kodiċi kriminali li għandhom iwasslu biex tiżdied il-protezzjoni lejn uffiċjali tal-korpi dixxiplinati. Il-Prim Ministru Abela qal li kull membru tal-korpi xraqlu rispett dovut li jwassal biex is-soċjetà tifhem lid-dover ta' dawn l-uffiċjali u li jipproteġuha. Dr. Abela qal li l-emendi se jwasslu għal żieda fil-multi fejn nitlu akkużi ta' attakki fuq uffiċjali pubbliċi fejn tista' titla sa' 30,000 euro. Sentenza ta' ħabs tista' titla sa' 7 snin, filwaqt li s-sentenza sospiża tmur dritt għal sentenza effettiva. Se titneħħa wkoll il-libertà kundizzjonata u tidħol f'każ estrem il-probation li tingħata f'każi eċċezzjonali. Il-Prim Ministru qal li dawn l-uffiċjali jeħtieġilhom l-aqwa forma ta' protezzjoni biex jiddefendu l-komunità. Ikkritika l-pożizzjoni konfliġenti tal-Oppożizzjoni li fi kliemu tajt li se tivvota favur l-emendi fl-istess waqt attakka b'mod singolari lill-Kummissarju tal-Pulizija fejn qal li ħarġet b'attakk fals dwar iż-żieda bid-doppju fis-salarju tiegħu. Il-Prim Ministru qal li iżda ma qalet xejn li ż-żidiet kienu għal membri kollha fil-korp. Għalli għal kontrarju taħt amministrazzjoni nazzjonalista, eluf ta' membri tal-korp ma tħallsux tas-sara u ċaħdu mill-aktar jed bażiku li jitħallsu tax-xogħol li twettqu. Għal ukoll li Gvern Laburista tejjeb il-kundizzjonijiet anke tal-membri tal-ġudikatura u żied il-kompliment tagħhom. Appella lill-Oppożizzjoni biex twaqqaf l-attakki fuq il-Kummissarju għax qal li dawn ma jwassalx għal rispett dovut lejn il-korp. Semma wkoll li l-Oppożizzjoni mhijiex kapaċi tiddistakka ruħha mill-eks Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista li appella minn sentenza dwar każ fejn soldati Maltin setgħu spiċċaw il-ħabs wara li ġew akkużati li kissru l-jeddijiet tal-immigranti. Dwar l-istess emendi tkellmet id-Deputat Nazzjonalista Graziella Gallia qalet l-Oppożizzjoni diġà ddikjarat li se tivvota favur dawn l-emendi. Qalet li fl-aħħar snin daħlet il-mentalità li kulħadd jista' jagħmel li jrid u dan wassal biex jintilef ir-rispett lejn l-uffiċjali tal-korp u uffiċjali pubbliċi. Qalet li l-emendi għandhom jinfirxu iżjed biex il-Pulizija ikollha l-għodda kollha meħtieġa biex tagħmel xogħolha. Il-mentat mill-fatt li hemm għases fejn pulizija waħdu jew tnejn iridu jleħqu ma' kollox u staqsit x'se jiġri mill-lokalità ta' San Pawl il-Baħar u l-mellieħa fejn l-għases huma magħluqa. Tal-mellieħa ilha snin u issa fl-aħħar ġimgħat qalet li għalqet ukoll l-għasa ta' San Pawl il-Baħar. Appellat biex kulħadd jirrispetta l-vokazzjoni ta' uffiċjali tal-Pulizija u l-Istat jagħti kull għodda possibbli biex kull uffiċjal jagħmel xogħlu u bekk inħajru aktar żgħażagħ jidħlu għal dan ix-xogħol.